Angelo Farrugia huwa 29 Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Fl-indirizz tiegħu wara l-ġurament tal-ħatra Angelo Farrugia qal li filwaqt li jħossu onorat li se jservi lill-poplu Malti Wawċi f'din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, semel dan b'lealtà sħiħa lejn il-poplu Malti u l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Sostna li jrid ikun eżempju ħaj tal-Presidenza tal-Kamra u aċċerta lil dawk preżenti li se jimxi b'integrità. Filwaqt li qal li dejjem hemmen u ħaddan il-prinċipji tal-Partit Laburista, madankollu saħaq Dr. Angelo Farrugia din il-kariga ġdida tiegħu titlob aktar minn dak li għamel sissa. Sa nkun persuna ferm il-bot minn kull tentazzjoni u ħsibijiet ta' politika partiġjana. Jien illum il-lealtà tiegħi kif ħatta hija lill-poplu Malti u lill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. L-Speaker ġdid insista li se jkun qed jara li d-drittijiet tal-membri parlamentari jkunu protetti. Fl-istess waqt sostna li jrid li fil-Parlament tirrenja d-demokrazija biex il-poplu Malti Wawċi jingħata l-aqwa u l-aħjar għaliex dak huwa dritt tal-poplu. Intant aktar qabel fis-seduta parlamentari tal-ftuħ tal-leġislatura wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li qed jinnomina lil Dr. Angelo Farrugia bħala Speaker, il-kap tal-Oppożizzjoni Lawrence Gonzi qal li l-Oppożizzjoni se tkun qed tivvota kontra din il-ħatra. Filwaqt li qal li se tkun qed tirrispetta l-persuna u l-pożizzjoni, esprima d-dispjaċir tiegħu għal dak li se jaħlu l-mod kif qed tkun trattata l-Oppożizzjoni. Esprima wkoll id-dispjaċir tiegħu għal mod kif qed jittieħdu ċertu deċiżjonijiet u għal messaġġi negattivi li qed jinżeraw fl-imħuħ tal-poplu. Fit-tmiem id-diskors ittieħed vot fuq in-nomina ta' Angelo Farrugia bħala Speaker li kienet approvata b'39 vot favur u 30 vot kontra.